Robert Abela m'għandu ebda rispett lejn id-dinjità. Robert Abela m'għandu ebda valur lejn id-diċenza. Robert Abela ma jinteressax minnek. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-programm Analiżi fuq Net Television meta kien qed jitkellem dwar il-kwistjonijiet kollha li qamu fl-aħħar jiem u ġimgħat. Bernard Grech tkellem dwar il-kawża kontra l-PBS li ntrebħet fil-qorti mill-Partit Nazzjonalista. Dikjarazzjoni ċara li l-PBS spiċċa qiegħed hemm mhux biex jagħti l-verità kollha iżda biex jiddefendi lil Robert Abela. U qal li għalhekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf hawn biex ikun it-tarka tal-poplu Malti kollu. Intant fl-aħħar jiem Bernard Grech iltaqa' mal-ġenituri taż-żagħżugħ Jean Paul Sofia li qalulu kif huma jixtiequ biss li ssir ġustizzja ma' binhom li miet taħt it-tifrik tal-bini ta' kostruzzjoni f'Kordin. Huwa staqsa kif Robert Abela jista' jibqa' insensittiv quddiem din is-sitwazzjoni meta l-ġenituri qed jitolbu biss li ssir inkjesta pubblika sabiex verament toħroġ il-verità dwar dan il-każ ħalli ma nerġgħux naraw mewta traġika bħal din. Min jorbotlok idejk, Prim Ministru? U allura veru li qegħdin ngħidu illi int qed tipproteġi lil xi ħadd. Veru allura li qegħdin ngħidu illi hemm xi ħadd illi rabatlek idejk imma rabatlek idejk għax għandek x'taħbi. Bernard Grech fakkar kif il-ġustizzja f'pajjiżna hija falliment ieħor ta' Robert Abela u qal kif in-nies qed jirrealizzaw kif in-nuqqas ta' investiment fil-ġustizzja qed taffettwa direttament lill-poplu, mhux biss fejn jitlu l-flus iżda anke s-sigurtà tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern Laburista kellu qudiemu diversi rapporti iżda għażel li jitfaħħom fuq l-iskaffa. Dawn il-miljuni setgħu ġew investiti biex ikonna verament iktar sodot fl-isparijiet għax kabru l-popolazzjoni. Nies beda jitqisma'. Oj, mela l-korruzzjoni qed tolqotni lili. Mhux qed tolqotni biss għax qed jieħdu l-flus illi nħallas fit-taxxa, imma qed tolqotni wkoll għax qed tolqot is-saħħa tiegħi fil-ġustizzja l-istess. L-investiment, in-nuqqas ta' investiment kbir mhux biss fin-nies imma anke fil-bini. Fil-ġustizzja falliment ieħor ta' Robert Abela. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella biex kull persuna semma leħina ħalli jibgħat messaġġ ċar lil Robert Abela biex jifhem li ma jistax jibqa' jagħmel li jrid.